F'dan it-tmiem il-ġimgħa, San Vincenz de Paul qed tiftaħ il-bibien tagħha biex in-nies imorru u jaraw il-bosta xogħlijiet li hemm għaddejjin fir-residenza li tilqa' fiha mijiet ta' anzjani. Waqt il-ftuħ tal-Open Weekend, is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Anthony Agius de Celis inawgura statwa ġdida ta' San Vincenz. Ħabbar ukoll li ta' kull sena San Vincenz se jkollu festa fit-28 ta' Settembru biex jitfakkar qaddis li kien saċerdot Sinjur Franċiż li talaq kollox biex jgħin lill-fqar. Tul dawn il-jumejn ser ikun hemm bosta attivitajiet maħsuba biex iferħu lill-anzjani fosthom drammi u festini żgħar. Aħna nħarsu lejn l-anzjani b'mod holistiku. Nieħdu ħsieb l-aspetti spiritwali, kulturali, soċjali, ekonomiċi u mediċi. Allura, kull sezzjoni nippruvaw nindirizzaw il-bżonnijiet ta' kull individu. L-assistent direttur tar-residenza Karen Muscat iddeskrivi dan it-tmiem il-ġimgħa bħala festa għall-familja kollha biex it-tfal, l-adulti u l-anzjani jifirħu flimkien u jgawdu l-xulxin. Huma ħafna importanti biex intejbulhom kwalità tal-ħajja. Aħna hawnhekk li San Vincenz nofru l-kura li għandhom bżonn. Apparti hekk importanti li nħalluhom parti mill-soċjetà tagħna fosthom din l-attivitajiet. Apparti hekk norganizzalhom ħafna affarijiet biex iżommuhom attivi. Dawn l-attivitajiet jintlaqgħu tajjeb ħafna mir-residenti f'San Vincenz, hekk kif tixet itbissima fuq fhom l-anzjani nifisom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.